Tarif ippubblikat mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea tnejn filgħodu jitfa' dawl fuq il-pagi fil-pajjiżi membri. Bejn Lulju u Settembru ta' din is-sena b'mod ġenerali l-pagi fil-pajjiżi membri tal-Unjoni żdiedu b'medja ta' 2% fuq sena qabel. F'Malta iżda iż-żieda kienet inqas minn dik medja. Fil-fatt f'Malta l-pagi żdiedu b'1.4% biss. Fi 15-il pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea iż-żieda fil-pagi kienet iktar qawwija minn dik ta' pajjiżna. Il-tarif ippubblikat mill-Unjoni Ewropea jitrattaw ukoll kif marru l-pagi f'setturi partikolari. Jirriżulta li fl-industrija pajjiżna kien l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea kollha fejn il-pagi minflok żdiedu naqsu. Fil-fatt il-pagi fl-industrija f'pajjiżna bejn Lulju u Settembru ta' din is-sena naqsu b'6% fuq sena ilu. Dan meta bħala medja fl-Unjoni Ewropea il-pagi fl-industrija żdiedu b'3.2%. Tarif ippubblikat ftit tal-jiem ilu jikkonferma illi f'Novembru ir-rata tal-ul tal-ħajja f'Malta kienet it-tieni l-iktar qawwija fiż-żona euro kollha.